Dalgħodu għal-ħabta tas-seba' koppja mill-fgura kienu fi triqithom lejn l-isptar Mater Dei hekk kif il-mara kienet waslet fl-aħħar ta' tqala tagħha. Kif kienu waħlin fit-traffiku fit-triq Garibaldi jew kif inhi magħrufa n-niżla taċ-ċimiterju, il-mara infaqala l-ilma u r-raġel ċempel għall-għajnuna medika fejn informa lid-Dipartiment tal-Emerġenza. Ftit tal-ħin wara sakemm il-koppja kienet qed tistenna ambulanza. Pulizija ta' traffiku Sajmi Xkembri illi kien fuq ronda sema b'dak li kien qed jiġri u lemaħ il-karozza illi kienu fiha l-koppja fl-inħawi tal-qasam industrijali tal-Marsa u għatef l-mutur tas-servizz mal-ġemp għall-raġel biex joqgħod fuq is-sit ta' wara mal-mara tiegħu u sa il-karozza tal-koppja lejn l-isptar. Ftit wara waslu wkoll is-Surġent Maġġur Dunstan Camilleri u s-Surġent Norman Xwiereb ukoll mit-taqsima tat traffiku u skortaw lil kollega tagħhom bil-koppja fil-karozza tal-istess koppja lejn l-isptar Mater Dei. Il-mara weldet tifel ftit minuti biss wara illi twaslet l-isptar.